Il-Bank Malti għall-Iżvilupp l-MDB irrapporta s-sena oħra ta' tkabbir fl-2025 bi profitt rekord ta' 4.3 miljun euro, waqt li faċilita l-aċċess finanzjarju ta' 688 miljun euro mindu twaqqaf. L-assistenza finanzjarja s-sena l-oħra wkoll żdiedet b'27.6 miljun euro fuq l-2024, b'self li n-negozji li jvarja bejn 31,000 euro u 10 miljun euro. Is-suċċess tal-bank li twaqqaf minn Gvern Laburista wassal biex fi frar li għadda il-Gvern approva żieda ta' 10 miljun euro fil-kapital imħallas u issa laħaq id-9 miljun euro. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana qal li issa l-MDB jinsab viċini limitu ta' 100 miljun euro bdew diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea biex dan jiżdied fi żmien li ġej. U enfasizzaw wkoll il-ħtieġa ta' riforma fis-swieq kapitali f'pajjiżna billi hemm kapital sostanzjali mhux utilizzat li jista' jsaħħaħ it-tkabbir ekonomiku f'perjodu fejn l-ekonomija diġà tinsab f'livell b'saħħtu minkejja l-isfidi kollha internazzjonali. Qiegħed jimla dawk l-ispazji li l-banek kummerċjali f'pajjiżna ma jilħqux. Iżjed minn hekk il-bank għandu rwol illi jilħaq ċertu aspetti soċjali li wkoll forsi l-komunità tal-bankiera ma tilħaqx. U allura llum qed naraw illi l-MDB qed jimla dawn il-funzjonijiet, il-ħtieġa tiegħu qiegħda hemmhekk u anke wkoll nħarsu aktar il qudiem sabiex fi żmien li ġanka niftħu forsi diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea biex naraw dan il-bank kif jista' jikber kif issa wkoll laħaq anke kważi il-kapaċità tal-kapital tiegħu. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson tal-MDB Leo Brincat qal li se jkomplu jħadnu standards għoljin ta' etika u governanza. Il-bank kellu fiduċja min-naħa tal-awtoritajiet għax kien hemm injection ta' 10 miljuni, il-Ministru llum indika li se jkun hemm injection possibilment ta' 10 miljuni oħra ħalli nkunu ħaqna l-massimu ta' dak li huwa permess mill-Unjoni Ewropea. Il-kap eżekuttiv tal-MDB Alison Micallef sostnit ukoll li l-bank se jkompli saħħaħ ir-reżiljenza ekonomika u jappoġġja tkabbir sostenibbli.